Elli kompli hawnhekk b'aktar mis-sidnin. Fil-fatt magħna għadu kemm iltaqa' ingħaqad Mattejus, kif inti Mattejus? Tajjeb ħafna. Naf li fl-istaġun li għadda kon maħbub hawnhekk mhux ħażin għaliex qaluli huwa persuna mimlija enerġija. U fimni suġġett tiegħek irid ikollok enerġija. U nittama li s-suġġett minnu nifsu jiġġenera l-enerġija, ġifieri l-exercise awtomatikament huwa anka insibu dak iċ-ċertu kimiċi li jiġu release ġisimna li anka nsibuhom f'anti-anxiety pills, nsibu anki f'anti-depression pills. Ġifieri dawk li msejħa endorphins huma approvati li ħajjnuna anka ħossuna tajjeb u enerġetiċi. So taf li fil-programm tal-lum qegħdin nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. Mill-esperjenza tiegħek li taħseb li huma l-ikbar challenges għaż-żgħażagħ? Iva, ara, meta jkun għadna xejjeta żgħira, ikun hemm diversi challenges għax ikun hemm pressures bħal pereżempju isma' irsisti ħalli inti ssir avukat, issir tabib. Fuq l-iskola. Fuq l-iskola, pereżempju, u jkun hemm dawn it-tip ta' diffikultajiet fejn normalment il-fitness jispiċċa jieħu l-backseat. Jiġifieri, nispiċċaw nifukaw fuq kollox bażikament u dak il-ħin imqar ftit prezzjuż illi bih nistgħu naffettwaw anke l-areas l-oħra kollha. Mela pereżempju, jekk jiena ħanagħmel l-exercise inkun għadni żgħir ħanorqod aħjar. Jekk ħanorqod aħjar, studji sabu li anke dak li studjajt ħaniftakru iktar. Mela, jekk jiena anka għadd aħjar l-għada, hemm ċans li naf nikkontrolla u nkun kapaċi anka nimmaneġġja aħjar kemm nikol ikel. Jekk nimmaneġġja kemm nikol ikel, anka kif se nħossni. Pereżempju aħna nsibu ħafna jgħidu li bloated illum, jew għamilt perjodu ma kilċejr tgħix kemm qabad niġuh, x'kien wasalt id-dar tgħix kemm kilt. Tajjeb, jew inkella pereżempju ġejt biex nifoka fuq l-istudju u ma stajt nifoka xejn tant kelli ġuħ. Mela, kollox qisu l-linkjat. Jiena ħobb ngħid hekk, l-affarijiet it-tajbin għandhom ħbieb tajbin, l-affarijiet il-ħżiena għandhom ħbieb ħżiena. Jiġifieri, iċ-challenge primarju ta' meta nkunu żgħar huwa li nitgħallmu nagħtu priorità anke għal dawk l-affarijiet li mhux biss għandna bżonnhom in the short term, bħal pereżempju ngħaddi minn xi eżami ta' xi geography. Mhux daqshekk short term, meta tgħaddi mill-eżami, tiġifieri. Jiddependi tip ta' suġġett, kemm tkun beħsiebek tkompli bih. Semmejt il-geography forsi. Pereżempju, eżatt, ma' suġġett li jiena personali. Ippermettili, jiena forsi ftit ikbar minnek mhux ħażin. Però għaddejt mill-sezzjoni tal-eżamijiet, mill-fażi, ġifieri nafx ġifieri li tkun qed tistudja u ġieli anki ma tibdix tħoss li għandek biżejjed ħin li tistudja dak l-affarijiet kollha li għandek. Ġifieri aħseb wara kemm ħadd iddedika ammont ta' ħin l-eżertizzju. Esattament. Issa, hemm xi pereżempju ħin minimu li wieħed għandu jalloka kull jum, kull ġimgħa. Prosit, qabel kien ir-recommendation kienet kważi tad-daħ, kienu jgħidu sma tfal għandhom jiċċaqalqu sija kull jum. U dak iż-żmien kienu jgħidu l-aħwa t-tifel tiegħi kellu bżonn jagħmel sija biss għandu ġen fuqu, però llum tista' anke tgħidli inti stess Mirejl mill-esperjenza tiegħek. It-tfal kollha jew jilagħbu b'xi tablet, jew jilagħbu b'xi mobile, ngħidu mhux kollha, però l-maġġoranza kbira. Qabel kienet, għalhekk kienet tad-daħ li tgħid tifel għandu jiċċaqlaq sija biss, għax kien kollu jilagħbu l-futbol, imorru l-mużew jerġgħu jilagħbu l-futbol, jiltaqgħu fil-weekend jilagħbu l-futbol pereżempju, jiġifieri kienet pjuttost bażika. Illum biex tara tfal illi qed jiċċaqalqu jew tkun xi logħba moderna tajjeb illi tinvolvi. Naħseb ta' faċli ċert ngħidlek. Ikunu logħob illi inti qed tuża l-mobile qed tiċċaqlaq fl-istess ħin, però dawn il-logħob huma rari. U fl-istess ħin perikolusi għax inti qed taqsam xi triq u moħħok fil-mobile. Nafu x'jista' jiġri. Tirreferi għal Pokémon Go di waħda. Ma konx naf nistgħu nsemmu. Fimni hija app kulħadd qed juża ġifieri mhux xi ħaġa. Ġifieri inti issa x'qed tgħid għandhom bżonn iktar minn sija. Bla dubju, ġifieri qabel il-minimu kien sija rekomandat, illum biex tifel jagħmel sija kważi weda. Ġieli nisimgħu anke każijiet illi grazzi tal-Alla naqsu ħafna wkoll illi l-kastig ta' tifel li ma joqgħodx bilha għall-iskola ikun break-in. Illi għandu ċans forsi ċaqlaq ftit le, erġoqgħod bil-qiegħda. Issa sfortunatament dismajnija huwa stat ta' fatt kulħadd jaf li Malta għandna problema tal-obeżità. U ġieli tkellimt anke fil-passat ma' nies li għandhom akkademji pereżempju tal-isport jgħidulek vera li jieħduhom jagħmlu tip ta' sport, tip ta' disċiplina differenti, però l-problema hi li naħseb jien anke fl-ikel tagħna. Ġifieri ma tistax mur tagħmel logħba futbol u wara tmur tieħu 3 pastizzi. Eżattament. Ejja ngħidu għamil sija exercise imbagħad 23 sija l-oħra kif qed ngħidu. Ma toqgħodx attent x'tiekol, torqod meta jfettilek u kemm ifettilek għax filgħaxija tippreferi tara xi cartoons, la qed nitkellmu fuq it-teens jew xi series, tajjeb awtomatikament it-tip ta' ħajja tiegħek billi inti għamil dik is-sija exercise mhux biżżejjed biex issolvi l-problema l-oħrajn kollha. Ġifieri kemm importanti l-kontinwità Mirejl li
Sfortunatament tkun nieqsa, anka fit-teens. Lejn, kont sarajlek, huwa importanti wkoll li apparti li wieħed jagħmel l-eżerċizzju, imma joqgħod attent xi jiekol. Bla dubju ta' xejn, jiġifieri one thing leads to another. Mela anka fejn jidħol jiena kemm ħandum pereżempju biex jaddili dak li jgħidulu recovery, mela jgħidu tifel, għax donna jisna aktar badna fuq il-futbol. Per eżempju. Inti tissemmi. Ija, tissemmi. Biex inkomplu fuq dak l-eżempju. Musa niksillek qalbek, jidher li tħobb il-futbol. Nidher li nħobb il-futbol. Sa ta' tant inżix għax il-programm tan-nisa, ġifieri. Qed per eżempju bit-tfal. Illi bażikament anka dak it-tifel, jekk pereżempju llum kellu xi logħba, kemm ħajdun biex jaddilu dak li jgħidulu muscle recovery, kollox jiddependi minn kemm jorqotu xi jiekol. Mela, altru tifel pereżempju lab logħba u mar jiekol il-junk food wara. U altru tifel li pereżempju wara dik il-logħba kellu bilanċ ta' carbohydrates, proteins u fats, fejn kemm dan biex naqqas minn dak li jgħidulu soreness, tuħ tal-laħam, huwa kompletament differenti bejn iż-żewġ titfal anke jekk huma tnejn fl-istess tim. Apparti ovvjament fatturi oħrajn li affettwaw, jiġifieri. Ġifieri tuħ tal-laħam ivarja anke minħabba li kelli nkunu. Billa dubju ta' xejn, jiġifieri anke timiet tal-futbol professjonali jkollhom tim sħiħ ta' esperti magħhom anke fejn jidħol nutrition u exercise naturalment biex jigwidawhom bl-eżatt se jagħmlu. Parti kbira dik. U għalhekk ma jbatux minn ċertu tuħ tal-laħam apparti training, ġifieri x'inkun naħseb għax jagħmlu ħafna eżerċizzju. Iva, tuħ tal-laħam ikollu kulħadd, jiġifieri, però il-key point hija kemm inti jdum ma jgħaddilek dak tuħ tal-laħam. Iktar ma jdum ma jgħaddilek, iktar ħaddum ma terġa' tagħmel exercise mod komdu, u anke allura l-performance tiegħek tonqos xi ftit. Importanti ħafna. Jeżistu xi tip ta' eżerċizzi li wieħed jista' jagħmel, speċjalment iż-żgħażagħ jiġifieri, anke forsi jistgħu jipprattikawhom waħedhom id-dar. Eżattament, mela, ma' l-ebda skuża valida ħlief mart vera rari mirejl, illi minħabba fih ma nistgħux nagħmlu eżerċizzju. Anke jekk sempliċiment tuża ġismek biss, mela inti ngħidu għandna erja żgħira u tista' tagħmel full body workout, tista' tuża ġismek kollu. Hemm exercises il qas biss jinvolvu illi inti tinvesti pereżempju ċenteżmu. Nsemmu affarijiet bħal push-ups, fej bażikament inti qed toqgħod dritt parallel mal-art, tuża jdejk biex titlaw tinżel u tuża iċ-ċest. Anka fil-ġimgħat li ġejjin nuru ftit ritratti ta' dawn l-eżempji. Hemm il-famużi crunches fejn inti tikrossja jdejk u naturalment titla' u tinżel. Dawn ma eżerċizzi għat-tfajlit u għal-ġuventu. Għatnej għal kulħadd importanti u din hija xi ħaġa vera interessanti. Push-ups jiena li Eżattament. Għal-ġuventu m'għandix għalfejn għamilha. Interessanti ħafna. Mhux problema. Nista' l-kamerament tal-faċċata tiegħi jagħmilli bjonda. Naħseb illi normalment il-biża tkun illi jekk nagħmlu exercises bħal l-irġiel ħanidru qisna raġel. Il-verità hija totalment l-oppost. Totalment l-oppost. Fil-verità, in-nisa għandhom madwar 10% biss tat-testosteron illi għandu raġel. Issa dal-famuż testosteron fost funzjonijiet oħra sessuali tajjeb huwa wkoll wieħed mill-aġenti primarji biex dak li jkun jieħu ċertu forma u ċertu anka size ngħidulu madwar ġismu kollu. Mara għandha 10% biss tat-testosteron li għandu raġel, nerġa' nirrepeti ġifieri. Iċ-ċans huwa vera minimu. Ġifieri hekk x'għan nifhmek sew, jekk raġel u mara jagħmlu l-istess exercise, il-mod ta' kif se jiżviluppa fuqhom huwa differenti. Li m'għandhomx għalfejn jinkwetaw anke jekk forsi jkun hemm żewġ aħwa qegħdin jagħmlu xi tip ta' training flimkien. Totalment differenti. M'għandix għalfejn tinkwita li ħassir mimlija assolutament. daqshuha. Laqqas xejn. X'inhu body shaming? Prosit, mela, sfortunatament illum anke minħabba ċertu pressure fuq magazines, websites, eċetera, qisu kulħadd jipprova jikkrea the ideal body type. Illi inti suppost tkun dak is-sajsa, jew li inti suppost tkun hekk. Fil-verità, anka fil-ħajja ta' kuljum. Mela, aħna ma npoġġux bil-qeda u ngħidu ara ħanara jiena x'ġobni f'dit fajla. Joġobni s-sajż, joġobni wiċċa, joġobni xara, iva ta' ħanittikjara, ħanibda jkolli grazzja magħha. Ma taħdimx hekk. Fil-verità, inti tieħu grazzja ma' xi ħadd. Sibtek kont se tagħmel hekk għax kont Għażellek jekk inti. Tal-periklu. Fil-verità, ġifieri, kollox isir subconsciously, kollox isir mhux b'mod li inti toqgħod tittikja u tagħmel. Mela, inut li jiena ngħid isma' jrid inkun bil-fors dak is-sajż inkella ħadd ma jieħu grazzja miegħi. Jew inkella jiena rrid naqta' xahri b'ċertu mod għax inkella ħadd ma jieħu grazzja miegħi. Dan it-tip ta' qisu li naqgħu provaw nwaqqgħu il kulħadd taqsaħa f'wieħed, kulħadd irid ikun dak is-sajż, dak il-look, eċetera, jagħmel ħsara biss. U hawnhekk nixtieq nappella liż-żgħar illi isma' hija ċoċata illi inti bil-fors trid tkun A jew B
U tfajlit pereżempju tfajlit biex hija eżempju iktar. daqsxejn iktar konkret, tfajlit daqsxejn iktar għas sempliċi raġuni li hemm il-ħwejjeġ. Ekku. U sfortunatament inti ma tistax tkun ċertu sajżi tu tilbes ċertu ħwejjeġ. Eżattament. Ġuventur dejjem ħelbsu qalziet u dejjem ħelbsu jew t-shirt jew qmis. Eżattament. Jiddispjaċini għalikom ma dik hija Ekku, tagħkom. ekku. Issa fil-każ tagħna tfajlit u hija dik ir-raġuni li forsi speċjalment ikunu għadhom żgħar ma jkunux iridu jkunu qawwin iżejjed għaliex ħajbatu. Bħal kollox Mirejl, bħal kollox imbagħad kif qisek tiddilja mal-problema, ġifieri inti tista' tgħid tajjeb, imnalla ċertu sizes ma nsibx nixtrihom, ħallina ma nitlax dak is-size għax ikolli problema oħra. Jekk dik niċċaniljawha b'tali mod li ngħidu ħanaħtaf l-opportunità biex jiena anke minn meta għadni żgħira nikkontrolla dak li niekol u kemm niċċaqlaq għax naf li l-qoddim nista' niżviluppa problema. U hawnhekk fejn jitlu l-parents. Il-parents ma jgħidux jagħmlu pressure biss on the short term. Jiġifieri ma jgħidux jgħidu l-tfal isma' inti qgħod attenta ħi għax ma rridekx titqawwa issa. Alright, vera ma rridekx titqawwa issa minħabba ħafna problemi li nafu li jistgħu jiġru in the short term bħal fosthom dal-body shaming, però iktar naraw x'jiġri fit-tul ta' żmien. Fit-tul ta' żmien kif qed tajt int Mirejl. Ħad tiġi żviluppata problema ta' ċertu sizes. Mela dejjem qed nikber u dejjem rid ikompli nkabbar is-sizes sakemm nasal f'punt illi ma nsibx nilbes. Ħajasal punt fejn nista' niżviluppa diabetes għall ħares qatt. Kolesterol, pressjoni għolja. Daw ma kollha. Dan huma kollha affarijiet li qed immissuhom ta' kuljum u nafu anke mir-riżultati riċenti li ħarġu fuq pajjiżna li aħna qegħdin fost l-ogħla fid-dinja fejn tidħol l-obeżità. Jiġifieri il-kontroll tal-obeżità ma jibdiex illi inti talaq l-40 u tajt ara għandi xi ħamxi neħħih ħanneħħih. Le. Dawn huma drawwiet iridu jibdew minn meta jkunu żgħar. Mela jekk inderu lit-teens tagħna u jekk it-teens di natura għax huma għandhom iktar għasla f'idejhom milli m'għadhomx tfal issa llum il-ġurnata, jafu jażlu. Jekk millum jibdew jidraw ċertu drawwiet tagħmilha llum, tagħmilha għada, pitpit għada, tajjeb, awtomatikament tant saret xi ħaġa naturali fik illi anke meta tikber mhux se ssiba xejn diffiċli biex tkun taf tikkontrolla x-xaħam tiegħek. Importanti. Jiena naqbel miegħek fejn qed tisma' m'hemmx birriga ta' size idealment għandha tkun tfajla jew ġuvni. Jiena dejjem kon naħseb li idealment fil-każ tan-nisa nitkellem tkun proporzjonata, ġifieri tfajla sabiħ li ma dejjanix li tkun mimlija minn hawnhekk, però idealment tkun minn hawnhekk ukoll, ġifieri ħalli inti tkun kemm jista' jkun proportion, tista' tkun size 6 u anke size 12 basta tkun proporzjonata sabiħ. Però fl-istess ħin nifhem u naċċetta l-fatt li llum il-ġurnata żgħar għandhom iktar forsi pressure fuqhom milli kellna aħna qabel. Għaliex is-social media qiegħda tagħmel għandha l-vantaġġi tagħha u għandha l-iżvantaġġi tagħha, però tinnota li jkun hemm min jiġi anke bullied. Ġifieri, pereżempju, postjaw ċertu ritratti tagħhom u bħalma jkun hemm min jikkumplimentak li qed tidher sabiħa, jkun hemm min forsi jirridikolak. Ġifieri wieħed iżomm dak ukoll f'moħħu. Allura inti li qed tgħid isma' m'hemmx linja dritta, imma wieħed ukoll irid iżomm f'moħħu. Isma' jekk inti ma titqgħod attent li jista' jkun wieħed jiġi bullied, jiġifieri jekk ngħidlek ma nafx issa tajli fuq dan il-fatt li jgħaddu minn aktar iż-żgħar tal-adolescent li jkunu żgħażagħ għaliex meta wieħed jikber ikollu 40 sena ma naħsibx li ħarqod jagħtik ħadd. Ekku, sfortunatament Mirejl, normalment li tkun hawnhekk illi anke dawn l-idoli li naraw fuq il-magazines ma narawx ikunu qed jagħmlu by the side, mela forsi vera il-persuna tkun toqgħod attenta x'tiekol u tkun attiva. Però min jaf x'inhu jiġru by the side. Min jaf li ma tip ta' operazzjonijiet qed tagħmel dik il-persuna, min jaf sfortunatament anke u x'qed tagħmel xi użu jew abbuż minn ċertu sustanzi. Jiġifieri dik hija xi ħaġa komuni naraw fina l-irġiel. Xi ħadd fuq xi magazine li tgħid qatt ma rajt. Hekk dik it-tip ta' fisika ma sisfej ishom qatt ma deru qabel, vini kollhom kien. Ġifieri jista' jkun illi iva jkun hemm affarijiet illegali li qed isiru f'dik l-image. Mela iva, il-problema hija komplessa. Sfortunatament, nemmen jiena li għandu jkun hemm kontroll fuq x'tip ta' stampi jiġu pubblikati fuq daw it-tip ta' magazines. Però sfortunatament, bħal kollox, l-intenzjoni ta' xi magazines mhuwiex illi huma jedukaw lin-nies jew jgħallmu lin-nies, però li jbiegħu mhux kollha naturalment xi magazines nerġa' ngħid. Jiġifieri iva, aħna rridu nedukaw lit-tfal illi jisma' dak il-persuna taħsibx li black exercise u black elbis ta' pereżempju, min jaf x'sar u x'ma sarx minn wara, ġifieri dik xi ħaġa fundamentali. Illi mbagħad wassal sfortunatament Mirejl li qed narawha ħafna wkoll, illi meta anke tifel jew tifla qed tikber u rati li pereżempju għaddew 16 sena, 17, 18 u għadha ma ġabx dik il-look, iva tmur għal dawn l-alternattivi perikolużi illi jistgħu jwasslu għal ħafna ħsara. Isma' huwa veru naqbel miegħek illi ħafna ċelebritajiet jitranġaw u forsi jieħdu sustanzi li wieħed m'għandux jieħu.
nafu anki llum il-ġurnata Photoshop ta' ritratti ġifi jkun editjat, però huwa veru wkoll li speċjalment min ikun jaħdem mod professjonali, forsi Malta mhux daqshekk iktar barra lil minn pajjiżna jagħmlu aktar. Dan jkun il-full time tagħhom, jiġifieri fir-rutina tagħhom tal-ġurnata il-ġim ikun imniżżel. Jiġifieri għalihom li jmorru jagħmlu satej exercises hija parti mir-rutina tagħhom. Dik xi ħaġa sabiħa, dik xi ħaġa li għandna nikkupjaw. Għax aħna anke jekk aħna stess minkejja maħniex imħallsin biex imorru l-ġim, jekk il-ġim ikun parti mir-rutina tagħna, speċjalment minn meta nkunu żgħar, il-qudiem dik mhux se naqtawha, għax hekk aħna tant rajna nagħmluha, tant inħossu l-bżonn li nagħmluha, mela se ssir parti minna u kważi no question at all ħammorru b'mod regolari, allura anka kif nidru u kif inħossuna ħajbqa' jiġi maintained ngħidulu, ħajbqa' jinżamm f'ċertu livell għoli ħalli aħna nibqa' nħossuna kif nixtiequ. Ġi importanti bażikament li wieħed idaħħalha fir-rutina tiegħu li xi tip ta' eżertizzi jsiru. Il-power tal-habits, Mirej, illi meta inti drajt tagħmel xi ħaġa, kemm xi ħaġa tajba u kemm xi ħaġa ħażina, tant taqbada b'rutina illi qas taf fil qed tagħmilha kważi, hawn vizzijiet koroħ u hawn drawwiet tajbin. It-nej riżviluppati b'rutina. L-aħħar domanda x'għandi daqsxejn il-inkontrija. Illum il-ġurnata ħafna jitlulek YouTube u jfittxu jagħmlu għax bdejna ngħidu isma' wieħed se jagħmel eżerċizzi id-dar. Huwa li ngħidu liż-żgħażagħ li jfittxu għax illum anki tidħol YouTube tara sezzieħ ta' eżerċizzi kellha forsi isma' mhux kollox japplika l kulħadd. Mhux kollox japplika l kulħadd number one u sfortunatament u fortunatament l-internet huwa miftuħ għall-opinjoni ta' kulħadd. Mela nista' jiġi persuna A u jgħidlek isma' għamel dak l-exercise b'dak il-mod. Jiġi persuna B jgħidlek għamel dak l-istess exercise b'dan il-mod. Illi it-tnejdaw għandhom an equal share. Iġifieri kif YouTube ħalli kitella video inti, ħalla l-persuna l-oħra tella l-video ukoll. Iġifieri dimet li m'hemm xejn illegali li bih ħasrulek il-video dawk it-tnejn telaw. Mela mbagħad hija l-edukazzjoni li da bħal search engine. Tajjeb, illi inti tista' jew temmen xi jgħidlek sors li qatt ma smajt bih, jew temmen sors li forsi għandu daqsxejn iktar kredibilità u daqsxejn iktar kredenzjali. Ġifieri anke meta niġu biex infittxu anka it-teenagers illum. Allura permettili, ġifieri wieħed ma nafx inkun korretta jekk ngħidlek laħjar imur għand fitness instructor. Jgħidlek isma' dawn huma l-eżerċizzi li inti tista' tagħmel. Forsi tagħmilhom miegħu il-ġim imma meta tkun daqsxejn limitata għal ħin għax għandek eżamijiet u għandek elf ħaġa oħra, inti mbagħad tkun taf x'għandek tagħmel x'kun tajhomlok il-fitness instructor għalik. Il-vantaġġ li jkollok coach miegħek Mirej fost l-oħrajn huwa illi anka mhux se jħallik illi inti tajt isma' illum m'għandix update mhux semmur, tista' tikdiblu tgħidlu marida pereżempju, ovvjament. Però coach li jkun anke esperjenza ħajinduna illi hemm l-iskużi għaddejjin ta' spiss u inti għandek bżonn daqsxejn tingiża tajba. Mela number one ħadkun accountable. Number two, coach kwalifikat ħajurik anke dawk l-exercises inti kif suppost tagħmilhom, mela mhux billi nagħmilhom. Jekk pereżempju semmejna l-push-up aħna, jekk noqgħod b'dar imgħawweġ, bidejja jisni qasna fejn naqbad nitfaħħom eċetera nista' nagħmel iktar ħsara milli ġejt. Kif għandek eżattament tagħmel eżerċizzju. Ekku, ġifieri dan bħal tabib, inti jekk għandek uġieħ ta' ras, mhux tgħid, ejwa mela nafx għandi ħanieħu dawk il-pinnoli. Le, tabib ħajgwidak għalfejn għandek dik l-uġieħ ta' ras, ħajinvistak. Coach l-istess. Mhux bil-forsa x'inti jkollok challenge kif għandha pereżempju oħtok, illi intom tidu taqbdu l-istess programm, l-istess rutina, l-istess triq. Naturalment jista' jkollkom bżonn żewġ affarijiet kompletament differenti. Tkun tailor made għalik u skont number one x'tixtieq illi tagħmel, x'tippreferi illi tagħmel u fejn tixtieq tasal. U mhux kulħadd l-istess, anke fejn jidħol ikel ovvjament ikun hemm varjetà. Jiena nirringrazzjak Mattejus, ħadd pjaċir ħafna nitkellem jekk nafha tkun magħna fil-ġimgħat li ġejjin ukoll. Ngħidlek xi darba fejn kemm irid ninżel jien tinkwetax imbagħad igwidani. Ħammorru għal waqfa qasira ta' riklami kif niġu lura mir-riklami se naraw ovvjament il-miraja nbidla u bil-look les tagħha. Waqfa hemmhekk qasira żgħira ta' riklami bqgħu hemmhekk. LTV jixtieq jirringrazzja lil B4 Group, David Floral Design, Cozy Homes, ESS Lighting, MC Projects, A New Better Life.